7 każijiet ġodda ta' coronavirus f'pajjiżna. In-numru ta' persuni infettati f'Malta issa telu għal 202. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li persuna li daħlet il-ħamis ħarġet mit-taqsima tal-kura intensiva, iżda l-anzjan ta' 72 sena għadu bil-ventilatur fl-ITU. Il-Professur Gauci qalet li l-ħamis saru 749 test. Minnhom ħarġu 3 każijiet pożittivi minn trasmissjoni lokali u 4 persuni ġew infettati wara li kienu msiefra. Taljana ta' 36 sena li tgħix f'Malta rriżultat pożittiv għall-virus wara li sarilha test ta' rutina qabel ma twellet. Il-Professur Gauci qalet li l-mara ma kienitx qed tidħol għax-xogħol u allura r-riskju li din infettat lil ħaddieħor huwa minimu. Il-kundizzjoni ta' din il-mara hija tajba ħafna u anke tat-tarbija tagħha u aħna qegħdin inkomplu nsegwu l-sitwazzjoni tal-persuna imma anke jsiru l-mezzi precautions kollha meħtieġa waqt li tkun qiegħda ssir il-propri l-operazzjoni. Dik hija punt importanti. Niġerjan ta' 33 sena li ġie Malta f'Ottubru li għadda u jgħix fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar ġie infettat bil-COVID-19. Ir-raġel ma kienx imur għax-xogħol għax kellu inċident u weġġa'. Il-Professur Gauci qalet li qed isir assessjar fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar u 6 persuni li kienu joqogħdu miegħu fl-istess parti taċ-ċentru qegħdin kwarantina. Każ ieħor ta' trasmissjoni lokali huwa ta' tfajla Maltija ta' 23 sena li hija kollega fix-xift taż-żagħżugħ infettat li jaħdem il-Lidl ta' Ħalsafi. Is-sintomi ħarġula fl-ewwel ta' April bl-aħħar ġurnata tax-xogħol tagħha kienet fit-30 ta' Marzu. Fejn diġà konna ħadna l-miżuri kollha meħtieġa f'dan l-istabbiliment fejn konna żammejna f'kwarantina dawk in-nies li kienu jaħdmu fuq l-istess shift fosthom kienet din il-persuna. U anka li l-establiment ħa disinfection measures kollha jem bżonn u anka aħna bħalma minn appell għal pubbliku li kien mar waqt li daw l-persuni kellu is-sintomi hemmhekk dawk in-nies għamilna risk assessment tagħhom għaliex nafu li kuntatt mal-klijenti jkun ftit qasir ħafna. Raġel ta' 55 sena jgħix l-Ingilterra ma ġie lura Malta fit-19 ta' Marzu irriżulta pożittiv għal coronavirus. Huwa ħass is-sintomi fil-31 ta' Marzu. Maltija ta' 62 sena ġiet infettata wara li ġiet lura mill-Awstralja imma biex waslet Malta għaddiet mill-Ingilterra. Każ ieħor huwa ta' Maltija ta' 28 sena li taħdem l-Ingilterra. Kienet fuq vaganza fuq il-baħar u ġiet lura mill-Ingilterra fit-23 ta' Marzu. Ibdiet bis-sintomi dakinhar stess. Bl-awtoritajiet tas-saħħa qed jintraċċaw il-kuntatti li kellha fuq l-ajruplan. Fil-waqt li Malti ta' 55 sena ġie infettat wara li kellu kuntatt ma' żewġ persuni li huma pożittivi u ġew mill-Ingilterra. Il-Professur Charmaine Gauci tennit l-appell tagħha sabiex kulħadd jieħu l-prekawzjonijiet meħtieġa u ħadd ma joħroġ bla bżonn. Jekk m'għandniex għalfejn noħorġu, ma noħorġux għaliex nafu li hemm trasmissjoni lokali hemm barra, allura hemm nies hemm barra li għandhom il-virus u forsi għadna aħna mqabbadnihomx. Importanti l-kooperazzjoni minn kulħadd ħalli jekk bikom bl-għajnuna tagħkom u b'dak il-ħidma tagħna kollha aħna qegħdin nagħmlu nkun nistgħu nikkontenjaw is-sitwazzjoni kemm nistgħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.